L-organizzazzjoni Nisa Laburisti għamlet 10 rakkomandazzjonijiet lill kumitat interministerjali li qed jirrevedi l-liġi li tirregola l-IVF. Fost il-proposti ewlenin hemm dik li l-liġi tal-IVF li Nisa Laburisti tgħid ukoll li għandha jinbidlilha isimha m'għandux ikollha restrizzjoni ta' età. Intqal li huwa s-servizz tas-saħħa pubbliku li għandu jiddetermina l-etajiet li matulhom ikun provdut is-servizz u mhux il-liġi. Proposta oħra li jkun hemm l-ifriżar tal-embrjuni bilan li l-mara tkun tista' titrasferixxi l-embrjuni minn ċikli ta' qabel. Dan mingħajr ma tgħaddi mit-trattament diffiċli kollu għal darb'oħra meta l-proċess ta' qabel ma jkunx suċċess. Id-disponibilità tad-donazzjonijiet tal-isperma u l-ova għal kulħadd ukoll sabu posthom fil-proposti ta' Nisa Laburisti, għalkemm intqal li ħadd m'għandu jkun obbligat jagħmilha. Hawn tissemma l-idea li wieħed ifittex bdil ta' ova u sperma ma' ċentri barranin filwaqt li jingħad li kull donatur għandu jkun anonimu. Fl-istess ħin intqal ukoll li l-Gvern għandu jesplora l-possibilità ta' surrogacy li jfisser li jkun hemm oħra li ġġorr it-tarbija li tkun riżultat ta' proċess ta' IVF, għalkemm intqal li għandu jkun iċċarat li din qatt m'għandha ssir għal flus. Claudette Bela Baldacchino, President ta' Nisa Laburisti, qalet li dawn ir-rakkomandazzjonijiet saru wara evalwazzjoni tal-liġijiet preżenti, leġiżlazzjonijiet ġodda li jipprovdu setturi differenti tas-soċjetà Maltija u sentenzi riċenti tal-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem.